F'dawn il-jiem 225 delegat mill-kumpanija Deloitte Copenhagen qed jattendu għall-ewwel darba għal konferenza ta' 3 jiem f'Malta. F'indirizz qasir li jagħmel aktar kmin illum, il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella tkellem dwar ir-rabtiet turistiċi fost l-oħrajn bl-investiment fil-kumplett Danish Village fil-Mellieħa fis-snin 80. Huwa semma kif preżentament pajjiżna jattira medja ta' 35,000 turist Daniż fis-sena li ma' ċifra tfisser żieda ta' madwar 14,000 turist Daniż fl-aħħar 4 snin. Spjega kif pajjiżna huwa ferm aktar popolari mad-Daniżi fis-staġun tas-sajf fejn huwa stmat li jaslu f'Malta ma' 42.7% bejn Lulju u Settembru fil-waqt li 29% oħra jaslu bejn April u Ġunju. Il-Ministru Vella saħaq fuq l-importanza tas-settur turistiku għal Malta li waħdu jikkontribwixxi mal-25% tal-prodott gross domestiku. Semma kif l-iżvilupp ta' dan is-settur kien wieħed kruċjali fis-snin 70 u li wassal biex l-2013 tkun sena rekord tat-turiżmu bil-wasla ta' 1.5 miljun turist. Il-Ministru Carmenu Vella fisser kif il-pożizzjoni ġeografika u strateġika ta' Malta fil-Mediterran flimkien ma' riżorsi umani huma kruċjali biex pajjiżna jkompli jattira turiżmu ta' kwalità.